Għaddew aktar minn 24 siegħa minn meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' deputat Adrian Delija ppreżentaw denunzja lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex minnu fih jieħu passi b'rabta mal-kuntratt skandalus ta' tl-esplarijiet li kien iddikjarat fraudolenti mill-qorti. Iżda sa issa kien hemm biss kit totali min-naħa tal-Kummissarju Angelo Gaffa. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li permezz ta' din id-denunzja jew talba formali ikunu investigati daw kollha involuti f'dan il-każ, mhux biss l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi, iżda anke l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna, il-Ministri Chris Fearn u Clyde Caruana, kif ukoll Robert Abela nnifsu, li malli laħaq Prim Ministru baqa' jiddefendi dan id-dil korrott u baqgħet il-flus li Stewart Healthcare. F'intervent li jagħmel fuq Net FM il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif wara sentenza tal-qorti sa issa għadu ma sar assolutament xejn. Għaddew 24 siegħa u ebda reazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija. Għaddew 24 siegħa u lanqas irċevejna xejn mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija. Għaddew 24 siegħa u l-Kummissarju tal-Pulizija għadu ma qal xejn pubblikament. Għaddew 24 siegħa. U lanqas Robert Abela ma rreaġixxa. U allura wieħed ikompli isaqsi. Ma jitnifiss, ma jirreaġixxix, għax moħħu mistrieħ illi sakemm hemm Angelo Gaffa huwa protett. Bernard Grech spjega kif issa għall-ewwel darba hemm talba formali sabiex il-Prim Ministru Robert Abela ikun investigat b'rabta ma' dan il-każ ta' Vitals u Stewart, skandlu deskritt bħala l-akbar frodi. Meta kien hemm Joseph Muscat, Vitals ħadu madwar 120 miljun. Taħt Robert Abela ħadu Stewart id-doppju, iktar anzi mid-doppju, madwar 280 miljun. Dis-sena biss 9 miljun. Iġifieri Robert Abela baqa' dej parti intrinsika b'kompliċità fl-akbar frodi li kien hemm f'pajjiżna. U għalhekk nibqgħu ninsistu illi Robert Abela għandu jiġi investigat u mressa quddiem il-ġustizzja. U brabta ma' Vitals u Stewart. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li għalkemm bħalissa minkjesta maġisterjali għaddejja dwar dan id-dil skandalus, il-Pulizija għandha dmir li tinvestiga dan il-każ b'mod indipendenti u xejn ma jżomm lil Angelo Gaffa milli jinvestiga. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' t-tarka tal-poplu Malti għax il-Prim Ministru huwa konċentrat biss biex hu u sħabu ma jiġux investigati. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista huwa konċentrat biex issir ġustizzja u l-Maltin ikollhom tmexxija li taħseb verament fuq il-bżonnijiet tagħhom. Huwa proprju għalhekk li mhux qed ikun esklus li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsejjaħ lin-nies biex jinżlu fit-toroq sabiex tkompli tiżdied il-pressjoni u tittieħed azzjoni minnu fih.